Minkejja li kien f'Marzu u kif ukoll f'April żdied il-qatt u minkejja li ġimgħa ilu pajjiżna daħal f'riċessjoni ekonomika, il-Prim Ministru qed jibqa' jitkellem dwar dawk li għalih huma riżultati tajbin. Huwa meta xorta nara li għala voljaġġ kienet l-ekonomija però kellna żieda fix-xogħol, ngħid vera sejrin tajjeb għax jekk ikollok żieda fil-qasam tax-xogħol meta għandek sitwazzjoni ta' riċessjoni tajt għandek ir-riżultati tajbin. Qal li tant hawn opportunitajiet ta' xogħol li l-kumpaniji qed ikollhom iġibu l-ħaddiema minn barra. U bdejna nitkellmu daw jafu x-xogħol żjed minni għax huma qegħdin fih tajjeb u qed jgħiduli li x-xogħol tant kiber imma kiber bil-goff li saħansitra għandna ditti li mhux qed isibu biżżejjed studenti gradwati fl-accounts, fil-loqsma kollha ta' servizzi finanzjarji u allura qed jibdew japplikaw biex iġibu ħaddiema minn barra. Kellem ukoll dwar il-pagi u konkluda li l-ħaddiema f'pajjiżna jħallsu inqas taxxi u għalhekk qed jieħdu magħhom id-dar l-istess pagi li qed jieħdu l-ħaddiema f'pajjiżi oħra Ewropej. Però peress li nħallsu inqas taxxa minn ħaddieħor tispiċċa li għandek flus fil-but daqs ħaddieħor. Il-flus li tieħu d-dar huma kważi l-istess daqs il-livell Ewropew. Il-Prim Ministru ma qal xejn iżda dwar il-fatt li żieda fl-għolja tal-ħajja f'pajjiżna kienet it-tieni l-ogħla fiż-żona euro. Tkellem dwar l-edukazzjoni, iżda njora l-kollox il-fatt li din is-sena kien hemm 450 student tal-Form 5 li lanqas resqu għall-eżamijiet tal-O Levels, waqt li 890 student ma komplewx il-kors li bdew fl-Emcast. Fl-intervista Lorenz Gonzi ddefenda l darb'oħra l-proġett tal-Parlament il-ġdid, l-ewwel billi semma li Renzo Piano kien intervistat mill-BBC. Illum, fid-9 ta' filgħodu fuq il-BBC, taf x'kien hemm? Fid-9 ta' filgħodu. Intervista ma' Renzo Piano. Imbagħad qal li permezz tal-Parlament il-ġdid se jinħoloq ix-xogħol, iżda saħaq li ma rridx jidħol fid-dettall dwar dan. B'dan l-investiment li qed nagħmlu, ħaddimna ħafna nies u sa nħaddmu ħafna nies iktar il-qudiem fost affarijiet oħra għal ħafna raġunijiet imma ma nidħolx f'ħafna dettall.